Il-ħadd filgħodu membri tal-komunità Rumena Ortodossa sabu l-bib tal-Knisja ta' Santo Rocco fil-Belt imsakkar bil-ktajjen u katnazz. L-azzjoni qed titqis mill-komunità Ortodossa bħala qatt ta' vandaliżmu bil-katina ġiet imdawra mal-ħabbata fuq il-bib ta' barra tal-Knisja u msakkna b'katnazz. Net News it-nej filgħodu żar triq Sant'Ursula fejn tinsab il-Knisja ta' Santo Rocco kif issa s-sitwazzjoni ġiet lura normali. Madankollu, membri fiħdan din il-komunità qalu li jinsabu taħt ċokk li reġgħu sfaw fil-mira ta' attak ieħor. Infatti dan mhux l-ewwel qatt ta' vandaliżmu li soffriet din il-Knisja hekk kien fis-sena l-oħra kien intefa' fjuwel fuq it-tuntir tal-Knisja. Il-membri tal-komunità Rumena Ortodossa jirrikonoxxu din il-Knisja bħala l-Knisja parrokjali tagħhom u jiżawha ċelebrazzjonijiet ortodossi. Il-Knisja ta' Santo Rocco hija Knisja barokka tas-seklu 17 li sservi bħala Knisja uffiċjali tal-Knisja Ortodossa Rumena f'Malta u tintuża għas-servizzi ortodossi. Il-parroċċja Ortodossa Rumena hija dedikata għat-twelid ta' Ġwanni l-Battista.